Sinjuri, nsemmi l-kom un-l-għakum għal dan il-raba dibattitu organizzat mill-autorità ta' Xandir f'din il-kampanja l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew ta' nhar is-Sibt il-ġej. Xandira li tistgħu issegwu kemm fuq Television Malta kif ukoll fuq Radio Malta. Dan ir-raba' dibattitu huwa kemmxejn differenti mid-dibattiti l-oħra li segwejtu s'issa se jsir bejn il-leaders il-mexxejja ta' sitt partiti politiċi. Tema mażula għad-dibattitu tal-lum hija l-Unjoni Ewropea, 15-il sena esperjenza u l-futur. Il-partiċipanti fid-dibattitu tal-lum huma Henry Battistino mill-Moviment Patriotti Maltin, Norman Lowell minn Imperium Europa, Carmel Cacopardo minn Alternativa Demokratika, Antoine Borch minn Brain Not Ego, Godfrey Farrugia minn Partit Demokratiku, u Ivan Grekmintov minn Alleanza Bidla. Fid-dibattitu se jkollna żewġ rounds, dan il-programm qed jitmexxa skont id-direzzjonijiet tal-Awtorità tax-Xandir. U se nibda billi nindirizza l-ewwel mistoqsija lil Henry Battistino mill-Moviment Patriotti Maltin. Malta issa ilha 15-il sena b'esperjenza fl-Unjoni Ewropea, nafu kif taħdem, nafu x'inhuma l-kurrenti wkoll illi hemm bħalissa, nafu x'għażliet hemm mal-futur. Skont is-sit elettroniku tal-Moviment, il-Moviment Patriotti Maltin se jaħdem sabiex jiġu riattivati n-negozjati mal-Unjoni Ewropea u nikkwota fejn naraw li jista' jkun hemm titjib fis-sitwazzjoni tal-Maltin, aħna nħossuna fid-dmir illi ninnegozjaw mal-Unjoni Ewropea bħalma diġà qed jagħmlu pajjiżi oħrajn. Tinnegozjaw xiex? Bħal min? Bħal Renju Unit? Tridu li Malta tipprova toħroġ mill-Unjoni Ewropea? Nsellem it-telespettaturi kollha. U biex nwieġeb għad-domanda tiegħek, jien nixtieq nagħmel rewind. Rewind huwa 15-il sena ilu għalfejn il-poplu Malti għażel dak it-tratta Svizzju li tħanna bih. Il-main points kienu erba' l-ambjent, korruzzjoni, klientelizmu u demokrazija. Jiena lilek qed nistaqsik u telespettaturi kollha. Min dawn l-erba' affarijiet monna l-quddiem jew monna lura. Korruzzjoni, no comment. Klientelizmu sa sentejlu rajna ġara fl-elezzjoni. Demokrazija għarana wek. Kapit ta' partiti, fejn huma partiti l-kbar, fejn huma partiti li kissru dal-pajis. Di demokrazija tal-Europa u laħanet l-ambjent. L-ambjent ġejna daħna diesel u ċappa siment. Mela il-poplu Malti, meta vota u għaliva għal dak it-trattat, kellu f'moħħu dawn il-points. Jien għandi l-unu kbir ngħid li fil-99 bdejt nimmilizzja u nikkampanja għalle u dak iż-żmien jiena ta' kuljum kont ngħid u nitħamba li b'dak it-trattat li tħanna bih Malta se tiġi invaduta. Kien hemm indaħħaq dak iż-żmien u qalu le Malta ma jiġi ħadd u dar tibes da blisqalin u hekk u llum qed nafu fiex aħna Malta. Malta pajjiż li għandu overpopulation kbira. Malta invaduta minn nies tad-dinja kollha, dawn qed jeffettwaw il-ħaddiema lokali tagħna, il-way of life tagħna, l-ambjent tagħna, it-traffik żejjed, kollox ġej minn dis-saħta tal-overpopulation. Mela aħna qed ngħidu li la hemm dal-problemi u li aħna konna qabel ma tħanna taħt it-trattat ta' Bolċolivi tal-immigrazzjoni ta' 1971. Li twaqqaf titqabel ma tħanna, aħna mela le, aħna rridu li dak it-trattat li kompla bih il-Perit Mintov, li qatt ma bidlu, kien li jista' gwaldja dan il-pajjiż. Għala, għax il-loġika tajt, 500 sen ilu Malta kienet blata. Illum Malta blata u 500 sen oħra blata se tkun. Mela aħna rridu ekonomija sostenibbli għal ngħidu nofs miljon ruħ. Imma mhux hekk kif ġejna? Impossibbli, għax aħna qed immorru kontra l-identità tagħna. Aħna l-identità ta' blata. Aħna ma nistgħux aħna biex nintejbu l-ekonomija inżidu l-popolazzjoni. Dijet kisser kwalità tal-ħajja ta' ħafna Maltin. Dijet kisser standard of living ta' ħafna Maltin. Għalfej żdiedu l-prezzijiet fil-proprjetà u l-kirijiet? Għalfej imħabba l-overpopulation? Għalfej tmur l-isptar u tistenna tliet sigħat fi flok tinqeda f'nofsija? Għax hawn wis nies. Għalfej tmur fit-traffik u biex tmur mill-Malsa Salim Sida għandek nofsija, għax ġejna overpopulated. Dan huwa il-messaġġ tal-Moviment Patriotti Maltin. Jiena ħloqt il-Moviment Patriotti Maltin biex dik il-ġlieda
U dawk il-valuri għall-indipendenza u l-ħelsien li jemmint fihom u jemmnu ħafna fihom il-Maltin u li għadna li dawn ħajin tilfu jekk nidħlu b'dak it-trattat żvijus li tħanna bih. Ok? Dana għamilna partit, Moviment Patrioti Maltin, li għandu l-ideali qed jiġġiel qed jerġa' għall-ġiela tal-li boċċ Olivier, l-ġiela tal-li l-perit Mintov, Malta li rridu neġgħu nġibuha tal-Maltin. U mhux mod loġiku. Għax dija sitwazzjoni tal-imġielen Malta ma tiflaħx dawn in-nies kollha. U speċjalment nies li mbagħad ukoll daħlu nies li jmorru kontra l-kulturi tagħna. Ma dak suġġett ieħor. L-importanti huwa li noħolqu ekonomija sostenibbli, mibnija fuq added value, mibnija fuq kollox ta' kompens kbir, ħalli ma jkolli bżonn nis kollha. Grazie ħafna Sur Battistino. Mistoqsija għal Norman Lowell minn Imperium Ewropa. L-Unjoni Ewropea tiġi deskritta bħala proġett ta' għaqda mhux ta' firda. Int bħal oħrajn tixtieq li tidħol fil-Parlament Ewropew bħala t-tielet partit minn Malta. X'valuri għandu jkollu t-tielet partit minn Malta? Xi prinċipji għandu jħaddan? Għandu jaħdem favur il-ġustizzja soċjali? Jew għandu jkun partit tal-lemin estrem b'retorika li tifret f'livelli differenti tas-soċjetà? U żgur li hemm bżonn tat-tielet partit Malti fl-Ewropa. Ewropa differenti ta' sens komun. Illum Imperium Ewropa huwa t-tielet l-akbar partit f'Malta għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Jien naf illi fil-qalb ta' qalbu il-Prim Ministru jaf li għandu problemi gravi bil-politika ta' one size fits all u speċjalment bl-immigrazzjoni immidejh marbutin għax hemm li hu li saret federalista, jiġifieri tindaħal f'kull aspett. Bit-tielet partit Malti fil-Parlament Ewropew jista' jingħaqad mal-kumplament tal-grupp ta' nazzjonijiet u libertajiet. Hekk nerġgħu nerbħu ħafna mis-sovranità li tlifna. Hekk il-Prim Ministru jkun jista jaġixxi fil-veru interess tal-pajjiż. Dak li beda bħala suq komuni bil-mod il-mod inbidel f'unjoni ta' kontroll politiku assolut. Saħansitra kif naħsbu nitkellmu anki jekk dan imur kontra kull sens komun, dritt u diċenza. Bit-tielet partit grupp b'saħħtu fil-Parlament Ewropew titrażżan l-arroganza tal-Kummissjoni li tirrombla fuq kulħadd għax iż-żewġ gruppi jiġifieri l-IPP u l-SND għandhom dominju totali. Anki f'Malta gżira xkejkna għandna bżonn it-tielet partit aħseb wara fi Brussell. Lan tagħna huwa li nagħtu lura l-ħajja, kontroll u ħelsien permezz tal-awtonomija reġjonali. Fejn kull nazzjon u reġjun jiddeċidi hu fuq dawk is-suġġetti li jikkonċernaw lilu biss. Dan ma jseħx sakemm jiqpa l-IPP u SD iżommu il-maġġoranza. Bit-tielet partit biss jista' jitrażżan dan il-ġenn sfrenat. L-iżżażaħ li n-nies ta' viżjoni inħeġġiġhom iqumu minn dik l-apatija dwar il-qirda tal-identità u tal-ambjent. Min ma jivvutax ikun qed jikkonferma lil dawk li hemm fil-poter u ma jinbidel xejn. Ejjew niddefendu lil dawn il-gżejjer. Din id-darba għażel l-unika vuċi li trid issalva lilek u l-uliedek. Issalvak minn dal-futur tal-waħx. Għażel Imperium Ewropa.
Mistoqsija l-Karmel Kakopardo minn Alternativa Demokratika. Bħal ħafna pajjiżi Ewropej oħra, Malta qed tieħu inizjattivi biex naqqas l-emissjonijiet fl-arja. Il-Gvern qal illi Malta se tkun minn tal-ewwel fost il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea illi taqleb il-karozzi kollha biex jaħdmu bl-elettriku. Dan l-aħħar l-Awtorità r-Riżorsi u l-Ambjent nedit konsultazzjoni fuq strateġija dwar il-prodotti tal-plastik biex inqataw darba l dejjem mis-suq. Fil-manifest elettorali ta' Alternativa Demokratika titkellmu dwar il-ħtieġa ta' tranzizzjoni ġusta lejn ekonomija b'żero emissjonijiet netti dejjem f'ġieħ il-bidla fil-klima. X'tikkunsidra bħala tranzizzjoni ġusta? Tranzizzjoni ġusta ifisser illi huwa u l-pajjiż u l-Ewropa taqleb għal sitwazzjoni ta' inqas emissjonijiet ma jbatix minnu vulnerabbli. L-issu tal-vulnerabilità ta' minnu batut hija kruċjali fil-mod kif inħarsu lejn l-impatti ta' tibdil fil-klima. Għal x'inhi s-sitwazzjoni reali llum? Is-sitwazzjoni reali llum li l-klima diġà bdiet tinbidel. F'ġurnata waħda, f'maltempata waħda f'Malta, l-aħħar grigalata li ġrat, kellna 25 miljun euro ta' ħsara. F'kull qasam tal-ħajja, jekk kif l-agrikoltura, jekk kif it-toroq, f'kull ħaġa li hawn madwarna. Fid-dinja, matul l-aħħar statistika li hemm available fl-2017, kien hemm 209 biljun euro ta' ħsara kkawżata minn maltemp straordinarju. Maħniex qegħdin nitkellmu fuq il-maltemp ordinarju li varja minn sena l-oħra, imma sostanzjalment xi ftit dejjem ikun hemm. Għaliex il-mod kif inorganizzat il-pajjiż mhuwiex organizzat biex ilaħħaq ma l-ammont straordinarju ta' maltempati li qed ikollna. Il-ħtieġa illi nkomplu naqilbu l-elettriku minn wieħed iġġenerat minn fossils fuels, jifri minn żjut, u llum il-ġurnata qegħdin daqsxejn aħjar bil-gass għal sitwazzjoni ta' enerġija rinnovabbli hija kruċjali u nistgħu naslu sa sitwazzjoni fejn inkunu 100% bħala pajjiż nistgħu nagħmlu użu minn enerġija rinnovabbli. Għadna daqsxejn lura għalkemm għamilna avvanzi. Għamilna avvanzi f'dak li għandu x'jaqsam ma' l-enerġija ġenerata mix-xemx. Blajnuna ta' fondi mill-Unjoni Ewropea. Għax l-Unjoni Ewropea mhux veru li timponi biss. L-Unjoni Ewropea hemm affarijiet li aħna bħala Greens nikkritikaw. Għaliex l-appoġġ tagħna lill-Unjoni Ewropea mhuwiex appoġġ għami u m'għandu qatt ikun appoġġ għami, iżda jkun għandu jkun appoġġ kritiku li flimkien niddibattu. Flimkien niddiskutu biex dak li hu tajjeb insaħħuh u dak li mhuwiex nirranġaħ. Il-qalba lejn il-karozzi tal-elettriku trid issir, imma ma tistax issir bil-prezzijiet li hawn illum. Kien qed ikellimni xi ħadd dalgħodu il-karozza tal-elettriku li tixtriha minn Malta tiswa ċertu prezz. U l-istess waħda tixtriha mill-Italja tixtriha b'nofs il-prezz. Jiġifieri il-Gvern irid jagħmel il-parti tiegħu biex it-tranzizzjoni anki fejn għandhom x'jaqsmu l-karozzi tkun waħda illi min ma jiflaħx ikun jista' jerfa' il-pis. Għaliex mhux sew illi il-pis jerfaw min ma jiflaħx. Meta qegħdin nitkellmu fuq l-impatt tal-enerġija fuq l-ekonomija nafu illi hemm impatt jekk niċċaqalqu, però jekk ma niċċaqalqu xejn fejn jidħol it-tibdil fil-klima, l-istudju li kien sar dettaljat dak li referu għalih bħala l-Stern Report, jgħidilna li għandna daqqa ta' ħarta ta' 20% tal-prodott gross domestiku. Daqshekk tista' tkun kbira id-daqqa ta' ħarta jekk ma naġixxux fuq it-tibdil fil-klima. Jiġifieri t-tranzizzjoni trid issir, għaliex jekk aħna ma nagħmlux it-tranzizzjoni se naqalgħuha mill-klima. Imma t-tranzizzjoni trid issir b'mod li min ma jiflaħx ikollu l-protezzjoni. Mistoqsija issa l-Antoine Burch minn Brain Not Ego. Hemm tliet għażliet għall-futur tal-Unjoni Ewropea. Hemm min irid aktar integrazzjoni fuq livelli differenti minn difiża sa tassazzjoni, hemm min qed jissuġġerixxi li l-Unjoni Ewropea tibqa' kif inhi, l-aktar tespandi u ddaħħal pajjiżi ġodda, imma l-Unjoni Ewropea ma tieħux kompetenzi ġodda. Imbagħad hemm min irid li l-Unjoni Ewropea tisfaxxa. Inta għalik, liema hi d-direzzjoni li trid li l-Unjoni Ewropea tieħu? Domanda interessanti għax
id-domanda tiegħek qed tissuġġerixxi illi hemm dawn it-tleta żliet għandna bżonn nażlu waħda minnhom u ma nażlu xejn mit-tnej l-oħra. Mentri fil-fatt fl-opinjoni tiegħi għandna bżonn naraw dak li jagħmel sens. Għandna bżonn naraw pereżempju l-ewwel nett qabel ma nespandu, qabel ma ndaħlu pajjiżi oħra. Hemm l-ajdut illi forsi ndaħlu t-Turkija, hemm il-pajjiżi fil-Balkani wkoll. Qabel ma ndaħlu pajjiżi oħra. Mhux aħjar forsi nirfinaw is-sitwazzjoni li għandna diġà fl-Ewropa. Forsi innaqsu kemm xejn il-burokrazija, forsi naraw kif nagħmlu biex l-Ewropa bħala organizzazzjoni tkun kemm xejn iktar effettiva, kemm xejn iktar effiċenti forsi. Għax jekk nibqgħu nkabbru, nibqgħu nżidu lingwi oħra, nibqgħu nżidu pajjiżi u nies oħra, għandna mnejn allura nintilfu fil-problemi li hemm diġà bħalissa. Problemi li bħalissa forsi huma żgħar, imma dapitada jekk ikun hemm iktar pajjiżi ħajkunu ikbar dal-problemi. Mela fl-opinjoni tiegħi l-ewwel ħaġa li għandna bżonn nagħmlu nirfinaw nimpruvjaw l-affarijiet li għandna bħalissa. Nażlu allura l-ewwel risposta, l-ewwel option li kien hemm fid-domanda tiegħek. U mbagħad inkomplu nimxu fuq it-tieni waħda u ngħidu issa nistgħu nespandu xi ftit u ndaħlu pajjiżi oħra jekk dawk il-pajjiżi jikkwalifikaw biex jidħlu. It-tielet waħda bħal option iddejjaqni xi ftit ma nemminx li għandna inxollu l-Ewropa kif inhi inneħħuha u narmu dak kollu li għamilna dan l-aħħar 60-70 sena. L-affarijiet kollha u l-benefiċċji kollha u l-opportunitajiet kollha li kien hemm fuq dan l-aħħar 60-70 sena. U mela allura jiena fl-opinjoni tiegħi għandna bżonn ethos, għandna bżonn ħsieb fl-Unjoni Ewropea ta' fil-management jgħidulu continuous improvement, jużaw il-kelma Ġappuniża, kaizen. Għandna bżonn li kull jum naraw kif nagħmlu biex kuljum nkunu nistgħu nkunu aħjar milli konna l-bieraħ. Dejjem nimpruvjaw, dejjem intejbu s-sitwazzjoni, għax xejn mhu perfett f'din id-dinja, dejjem ħajkun hemm xi ħaġa li nistgħu intejbu b'xi mod jew ieħor. U jekk ma nagħmlux hekk, bil-mod il-mod ħanispiċċaw naqgħu lura. Mela l-ewwel nies naraw kif nagħmlu biex nkunu aħjar aħna biex intejbu l-Ewropa. Għax l-Ewropa weħedha ma teżistix, l-Ewropa hija magħmula mill-pajjiżi, mill-istati membri. Intejbu lilna nfusna, intejbu l-Ewropa, nimxu l-qoddim biex ikonna Ewropa li hija aħjar, u mbagħad bil-mod il-mod nistgħu nkabbru l-familja u ndaħlu pajjiżi oħra, dement li solvejna ċertu problemi. Rajna diġà bis-sitwazzjoni tal-Brexit x'jista' jiġri għal pajjiż jekk jipprova joħroġ mill-Unjoni Ewropea, min jaf x'jista' jiġri, min jaf x'problemi jkun hemm kieku xi ħadd iqum u jiddeċidi ejja neħħu l-Ewropa, inwaqfu kollox hawnhekk u nerġa' mmorru kif konna 60-70 sena ilu. U allura biex naqta' fil-qasir u biex nirrispondi d-domanda tiegħek, jiena nagħżel illi l-ewwel nimpruvjaw dik l-għażla li tajtni inti fid-domanda tiegħek, u mbagħad inkabbru, imma ma nkabbrux qabel ma nkunu f'sitwazzjoni aħjar milli aħna llum. Ma naqbilx imma illi għandna l-option u għandna nikkonsidraw option il ngħidu ejja nwaqfu kollox u nieqfu hawnhekk. Gosfi Farrugia mill-Partit Demokratiku. Prinċipju fundamentali tal-politika ekonomika llum huwa li biex titwettaq ġustizzja soċjali l-ewwel li tikollok ekonomija li sejra tajjeb. Mingħajr tkabbir ekonomiku jekk id-dejn ikun għoli, jekk ikollok deficit qawwi, probabbli gvern kollu jolli t-taxxi mhux inaqqashom. Issa bħala Partit Demokratiku intom tagħtu xifhem li l-ekonomija qed tikber b'mod mhux sostenibbli. U għal daqstant nifhem li qed titolbu li tkabbir ekonomiku għandu jitrażżan. Kif jista' gvern jolli il-minimum wage jekk l-ekonomija tieqaf? Kif tista' tolli il-pensjonijiet jekk l-ekonomija tieqaf? Kif tista' tħares id-drittijiet tal-ħaddiema anki fl-Unjoni Ewropea jekk ma jkunx hawn xogħol? Infittxu dak li għadna. Il-valuri, l-identità, il-progress, is-slim. Prinċipju ta' valur politiku li jasar kollox hija l-ġustizzja soċjali. Il-ġustizzja soċjali minna joħroġ il-punt ta' soċjetà ġusta. Kull bniedem li huwa denju għandu drittijiet fundamentali li huma l-ħajja, li huma s-sigurtà tal-persuna, li huma l-libertà. Jekk se nitkellmu li l-ġustizzja soċjali hija l-qofol, mela il-kelma soċjali tfisser li konna kwalità ta' ħajja li hija mhux biss ġusta mi aħjar. Il-kelma ġustizzja tagħti lok
li fajnejn il-liġi, kulħadd huwa l-istess, kulħadd huwa ugwali. Jiena għalija hemm bżonn li nindukraw fil-politika tagħna il-privileġġi, l-opportunitajiet u l-ġid komuni tagħna fuq livell komunitarju, nazzjonali u iva għandna tema Ewropea anka fuq livell Ewropew. Biex dan iseħħ, apparti l-ekonomija li semmejt inti, hemm bżonn tliet parametri. Qabel xejn hemm bżonn li jkollna soċjetà li hija attiva, active citizenship, fejn hi tipparteċipa bisħieħ u taspira ċertu fiduċja. Iva, hemm bżonn li jkollna tkabbir ekonomiku li ma jħares lej il-moment imma jħares lej il-ġejjin ukoll. U tkabbir ekonomiku meta jkun f'dak il-mod, irid ukoll ikun iffukat lej in-nies li huwa l-qofol tal-mudell soċjali. Imma iktar minn hekk, is-sostenibilità titturi u hija ħolqa mal-ambjent li huwa wara kollox saħħitna u l-aspett soċjali. Imma apparti l-active citizenship, apparti l-ekonomija, hemm ukoll il-qafas legali li toffrinna l-Ewropa, dak il-qafas legali ta' minimum standards li l-pajjiżi kollha msejħa bajr jridu jsegwu. U hawnhekk jiġu l-kunċetti tiegħek li semmejt ta' equal pay for equal work li fuq l-istess lan tax-xogħol. Si jekk intix raġel, si jekk intix mara, si jekk ix mod ieħor, inti għandek l-istess kundizzjoni ta' salarju li f'Malta m'għandniex. Hemm bżonn li pereżempju jkollna dik li għajdu la livable wage, li l-paga kun waħda diċenti biex tista' tlaħħaq mal-għolja tal-ħajja. Hemm bżonn li jkollna l-ħarsien tas-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol. Hemm bżonn li jkollna protezzjoni min-naħa tal-konsumatur. Imma hemm bżonn ukoll li jkun hemm dak li jgħidulu il-work-life balance, fejn ikollok il-ħin għax-xogħol, il-ħin għall-mistrieħ u l-ħin għad-divertiment. U xi ngħidu dwar li kulħadd ikollu dritt tal-saqa fuq rasu. Din hija importanti. Hemm ħaġa li rridu nieħdu ħsieb. Ir-riski. L-iktar persuni li huma riski tal-faqar u għaw jidħol il-child poverty, hawnhekk jidħlu l-pensjonanti, hawnhekk jidħlu ir-refuġjati, irridu nħarsuhom. Palma irridu nħarsu bis-saħħa tal-Ewropa istituzzjonijiet ta' integrità bħall-Ombudsman bħall-Whistleblower Act. Id-distakk bejn is-sinjur u l-ħaddiem żdied u l-Ewropa tagħmel differenza minn dan l-aspett. L-għadu ta' dan kollu taf x'inhu? Il-korruzzjoni. L-għadu tal-ġustizzja soċjali hija il-korruzzjoni. Għalhekk nemmen li biex naħdmu bisħieħ pajjiżna irid ikun f'qalbna għal il-ġustizzja soċjali ikun dik il-pilastru li vera tħaddem l-ekonomija. Grazzi, Ivan Grekmentov minn Alleanza Bidla. Fil-manifest elettorali ta' Alleanza Bidla titkellmu dwar il-cheap labor b'mod speċifiku li skont intom huwa riżultat tal-politika tal-immigrazzjoni. Titkellmu kontra l-open borders u l-movement ħilas tal-persuni, żewġ inizjattivi li qegħdin b'inizjattivi b'intenzjoni għaċ-ċittadini tal-Unjoni Ewropea mhux għall-ċittadini ta' pajjiżi terzi. Jekk jingħalqu l-frontieri mhux biss ma jiġux Malta barranin, imma Maltin li jridu jaħdmu fl-Unjoni Ewropea se jsibuha diffiċli wkoll. Però nerġa' nsemmi r-Renju Unit kif għamilt l-ewwel fejn kien hemm diskors kontra l-open borders, iċċaqliq ħieles tal-persuni bħal Pollakki, Litwani u l-Pija. Dan kollu wassal l-Brexit. Tridu taraw lil Malta barra mill-Unjoni Ewropea? Ħareb pur nispjegaw tal-punt għax importanti. Jekk mittel fruħ, jekk mittel ħaddim barrani mur jaħdem ġol Ġermanja, ġo Franza jew pajjiż ieħor fl-Ewropa, l-ekonomija tal-pajjiż ma jħossix, il-valuri tal-pajjiż ma jinbidlux, il-kultura tal-pajjiż ma jinbidlux, l-istil ta' ħajja li jgawdu ma tinbidilx. Imma l-mijiet tal-ufta ħaddima barranin li daħlu u qegħdin jaħdmu f'pajjiżna diġà affettwawna u affettwawna bil-kbir, smajna li kulħadd jitkellem. Mhux saqsi li min jgħix taslima. Jekk għadux jaqraf l-taslima, jew l-Ħambrunisi, jew tal-Marsa, araw kif spiċċa buġibba li qed ngħixu b'affarijiet bħal lost and found parties tal-ġimgħa l-oħra. Mur ara x'tip ta' turist u barranin qegħdin jidħlu f'pajjiżna. Mijiet ta' Maltin illum spiċċaw jgħixu fil-garaxxijiet mingħajr dawl, mingħajr ilma
u minar dranaċ. Għax ba paqawx jaffordjaw iħalsu r-renta pal-qabel u għedin jispiċċaw zgumbrati l-barra. Għax issa s-sejt qed jikri minn flok lil dawn il-barranin ħaddiema. U jippakkjhom bħal tiġiġ 10-10 ġoflet, jaq l-iktar minn fuq dawn milli minn fuq il-familji tal-ħaddiema Maltin. Din mhux ħrafa jew gidba għax hekk jgħidulna, din hija r-realtà ta' eluf ta' Maltin waqt dak li jissejjaħ l-aqwa żmien. Insellem il-qalb lil-Etjen, lil-Jane, lil-David u ħafna oħrajn u nwiedhom li ħanibqgħu naħdmu fl-Unjoni Ewropea sabiex intkom ikollkom fuq raskom saqaf, sa biex intom tgħixu b'mod xiera u diċenti għax hekk ħakkom u mhux tintremgħu l barra fit-triq mill-partit tagħkom stess. Aħna ma naqblux ma din dawk in-nies li jgħidu li għandna bżonn jidħlu nies bla rażan biex jikkontribwixxu għall-ekonomija ta' Malta jew għax għandna bżonn nagħmel xi pensjonijiet. Irid nisperjenzaw pagi niżlin u prezzijiet ta' proprjetà tilgħin. Spiċċajna anke pagi ta' euro fis-siegħa. Il-middle class qed jiċċarrat bħal ma smajna wkoll ma' sħabi. Hemm min qed jagħmel ħafna flus iva. Imma hemm min qed jilbes il-ġlek kull ingravata fil-għod biex imur ix-xogħol ma' xi department tal-gvern. Imma fil-għaxija qed jgħix f'garax jew qed jgħix f'karozza. Qegħdin iweġġgħu ħafna nies u f'din l-elezzjoni dawn ħajatu risposta ċara lil min tefaħħom f'din it-tbatija. X'inhi s-soluzzjoni mela? Pajjiżi oħrajn tal-Unjoni Ewropea li jiffaċċjaw problemi isaqsu u jġibu derogi, eċċezzjonijiet fuq ir-regoli. Sweden, Denmark u pajjiżi oħrajn għandhom dan id-degri. L-Isle of Man, gżira tliet darbiet ikbar minn Malta, parti mill-Unjoni mill-Gran Brittanja, allura parti mill-Unjoni Ewropea. Għandhom deroga tista' tidħol u żżur tara l-Isle of Man kemm trid. Imma huma jistgħu jgħixu fl-Ewropa u jaħdmu hemm. Imma biex jiena u inti mmorru naħdmu hemm għandna bżonn viża mill-gvern tagħhom u huma jiddeċidu min jidħol u joħroġ minn pajjiżhom. U din il-viża tgħod tal-ftit snin biss u tista' tiġi mġedda jew irrifjutata. Jistgħu jkeċċuk il-barra minn pajjiżhom jekk inti tagħmel xi ħaġa ħażina. U mar nexxilhom jipproteġu l-nieshom, iż-żgħażagħ tagħhom jaffordjaw jixtru post u jrabbu familja. Aħna wkoll mela rridu l-istess ħaġa. Lill-Maltin jgħixu u jaħdmu barra bla tfixkit. Imma nikkontrollaw min jidħol u joħroġ minn pajjiżna, nieħdu ħsieb in-nies tagħna permezz ta' xogħol u pagi diċenti, nipproteġu il-futur ta' tfal tagħna, għax xogħol u valuri sodi isarfu f'nazzjon u poplu b'saħħtu u sikur. Grazie ħafna, bekk spiċċa l-ewwel round, sa se nkun qed nitlob qed induru għat-tieni round se nkun qed nitlob lill-rappreżentanti lill-mexxejja tal-partiti politiċi hawnhekk fl-istudio illum sabiex jgħaddu l-messaġġi tal-kampanja elettorali tagħhom. Infakkar li din l-istruttura tal-programm hija skont id-direzzjonijiet tal-awtorità tax-xandir bħala parti minn Xandir minn skeda ta' Xandir li organizzat l-awtorità tax-xandir għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew ta' nhar is-sibt illi ġej. U nitlob għal daqstant lil Norman Lowell minn Imperium Ewropa biex iwassal il-messaġġ tiegħu. Din hi s-sitwazzjoni ta' Malta. Rajt ritratti ta' akkomodazzjoni fejn jgħixu numru ta' immigranti. Kma marżar, b'sitt sodod tlieta fuq xurxin. Washing machine u cooker bejn kulħadd, latrina u shower komuni u ġrieden daqs il-tates. Bażikament kerrejja żdingata. Kif jista' l-ħaddiem Malti b'familja jikkompeti ma' nies li jaħdmu bi spejjeż minimi ta' kera kontijiet u taxxi? L-ekonomija ħadet is-sopravvent fuq il-politika. Ukoll is-sopravvent fuq il-kultura. U x'inhu l-prezz li qed inħallsu għal din is-sitwazzjoni li mhix sostenibbli, li hija short term? Bini, trap, tniġġis, traffiku,
azma, mart respiratorju, id-degrat ta' kwalità tal-ħajja fejn kulħadd isir skjaf. Jgħixha l-flus u aktar ma taħdem inqas tlaħħaq. Dak li t-Taljani sejħula la demonija dell-ekonomija. L-ekonomija indemonjata. Il-poplu Malti qed jiġi sostitwit minn popli kompletament estranji għall-kultura, reliġjon u drawwiet tagħna. Qed iġeluna naddottaw ruħna għalihom minn flok bil-kontra. Każi ta' bullying, ġenituri kollhom jissapportu rapporti kontinwi ta' każi ta' bullying kif kien rappurtat riċentement. Anzjani li jibżaw joħorġu minn djarhom, fekk waslet Malta, fekk ġabuna dawk li jippużaw bħala NGOs tal-karità bħala reliġjużi. U dwar dan l-aħħar inċident kundannabbli taqtil ta' Sulejman li l-fatti għadhom qed jiżvolġu, nixtieq infakkar il-Prim Ministru illi ż-żewġ akkużati fuq il-Facebook pages tagħhom għamlu likes kemm lilu lill-Prim Ministru u l-Partit Laborista u huma friends tal-Ministri. Jekk il-kamera timkwadra hekk joġobkom if you could, għaw il-paġna ta' dawn iż-żewġ akkużati bil-Prim Ministru ara kemm ġeħel u għaw l-arma tal-partit, you see. Daw ma nstabet l-ebda konnessjoni ma' Norman Lowell u laqqas ma' Imperium Ewropa qatt ma ġew għall-laqgħat tagħna u nħossni disgustat lill-Prim Ministru ħareġ ippeċlaq u jtina lezzjonijiet morali fuq ir-razziżmu u x'naf jien. Aħna rridu rrażnu l-integrazzjoni għall-interess nazzjonali. Qatt ma għadna li rridu nużaw l-immigrati biex jiġbru ż-żibel. Prim, fej kont meta l-Maltin sfaw vittmi ta' stupri, daq it-taskiken u qtil. Min hu r-razzist? Il-medja forsi fostom il-Malta Today sa dal-għodu stess qed jerġgħu jikdbu fuqi. Naturalment jasal is-sajf u jkunu jridu jmorru fuq il-jott tagħhom u x'jippurthom mill-poplu. Insomma, ma ninsewx li dal-Prim Ministru kien kontra l-Unjoni Ewropea, kontra żwieġ ċivili, kontra l-adozzjoni ta' tfal minn koppji gay u favur il-pushback. U issa ma ninsewx li darba kien kontra l-abort u issa jrid jiddiskutih. Daqshekk u affidabbli dal-Prim Ministru. Maltin tarida tajba għażlu lill-uliedkom mhux il-partit. Palma l-om tindokra lill-ulieda, aħna wkoll għandna dmir li niddefendu lil-ġensna. Ftakru x'futur tal-waħx ġej għalihom dal-povri innoċenti tfal tagħna jekk neqgħu sejrin hekk. Għatuni l-fiduċja ħalli nħares l-interessi tagħkom u l-prosperità ta' uliedkom. Viva ġensna. Grazzi, nistieden issa lil Gosri Farrugia mill-Partit Demokratiku biex iwassal il-messaġġ tiegħu. L-Unjoni Ewropea twaffqet biex isservi lin-nies. L-għanijiet hija li bis-saħħa tal-sħubija tal-pajjiżi membri qed igarantixxi kooperazzjoni u anke fiduċja bejn l-istess popli biex bekk ikun hemm progress, prosperità u paċi. U dan nistgħu nwassluh bis-saħħa tal-valuri Ewropej, bis-saħħa tal-identità Ewropea anke f'dinja globalizzata li hija diversa, bis-saħħa wkoll tas-sigurtà fl-istess kontinent li hija toħloq u bis-saħħa tas-solidarjetà soċjali u ekonomika. Sintendi, l-Unjoni Ewropea għandha sfidi qudiema u rridu kunu aħna li nagħmlu ħilitna
biex mhux biss inħarsu il-ġejjieni tagħna, imma l-futur anka ta' ewlidna bħala Maltin li niġdu lill-Malta Maltija fl-Ewropa. L-isfidi personalment huma ħamsa u għalija huma mniżlin fil-manifest elettorali tagħna. L-ewwel u qabel xejn hija l-immigrazzjoni. L-immigrazzjoni li l-Ewropa għadha ma sabitx soluzzjoni dejjiema għalija imma baqgħet miexja fuq soluzzjonijiet tal-moment. U din sa tkun sfida iva fil-leġislatura li jmiss fejn l-Ewropa darba l dejjem issib tarfa. L-ekonomija nnifisa tal-Ewropa titkun waħda li għalkemm inżommuha kompetittiva u etika imma importanti u tħares ukoll lej il-modell soċjali. B'mod partikolari meta nafu li għandna popolazzjoni li hija xieħa u meta nafu li fuq il-kamp Ewropew iż-żgħażagħ mhux dejjem ikollhom dak ix-xogħol li hu tagħhom b'mod dinjetuż. S'intendi l-istituzzjoni Ewropej iridu jiftħu l-bibien iktar, innaqsu l-burokrazija, ikunu iktar aċċessibbli għaċ-ċittadini nifishom. Imma hemm bżonn ukoll li l-Ewropa b'mod partikolari b'ekonomija li anke tħares lejn novità lejn dik diġitali u anke lejn riċerka, toffri iktar sigurtà u mistrieħ tal-moħħ liċ-ċittadin minn mhux biss kriminalità organizzata internazzjonali, imma anka minn affarijiet li għandhom x'jaqsmu ma' dan il-fatt elektroniku. S'intendi jien għalija l-qofol u nasar kollox huwa l-ambjent. Inħarsu il-klima. Il-bidla fil-klima qiegħda u sa ġġib problemi fl-għejxin tagħna. L-aqwa investiment li għandu l-bniedem hija saħħtu. U saħħtu hija garantita mill-ambjent. Allura l-isfidi li għandna dwar it-tniġġis tal-arja, tal-ibħra u anka l-isfidi biex innaqsu mill-plastik u minn tniġġis ieħor bħall-bex huwa importanti u hemm bżonn li jinħarsuh. Il-Partit Demokratiku jindokra lilkom u l-interessi ta' Malta għawdex. Kemm issa, għax qegħdin fil-Parlament, aħseb wara fl-Ewropa. Aħna nemnu fil-ħiliet tan-nies. Aħna nemnu f'dak li għadda. Aħna nemnu f'demokrazija li hija matura u rappreżentattiva. Li l-libertà tal-espressjoni, l-libertà tal-fema, tal-assoċjazzjoni huma sagrosanti. U għal daqstant nemnu fil-stampa ħielsa. Nemlu f'governanza tajba, għal ħares leh, għax qi tiggarantixxi ġustizzja soċjali. Bħalma nemnu fl-ambjent, imma nemnu wkoll fl-edukazzjoni bħala ċavetta li bis-saħħa tagħha ikollna soċjetà miftuħa. U dan kollu nistgħu nindirizzawh politika onesta u politika ta' konvinzjoni, mhux ta' konvenzjoni. Vot lil Partit Demokratiku u lil partiti ta' rieda tajba u kandidati ta' rieda tajba dawk li sejħuna l-partiti żgħar ikun qed jagħti messaġġ. Ikun qed jagħti messaġġ il-partiti l-kbar li huma maħkuma llum il-ġurnata li għandhom bżonn jaġew irranġaw darhom biex ipoġġu fiċ-ċentru tal-politika lin-nies. Illum għandna partit li għandu wiċċ wieħed, skużi, għandna partit li huwa wieħed b'żewġ iċuħ. Allura dan huwa vot li f'dan il-moment juri verità u tama. Il-fiduċja inħalluha f'idejkom, id-differenza sa nagħlaq, id-differenza hija l-impenn biex insaħħu r-rwol tagħna kemm fir-rappreżentanza tagħna bħala Maltin fl-Ewropa kif ukoll biex naqbżu għal Malta u għawdex għax huma vera l-qalbna. Grazzi, Karmel Kakopardo, f'Isem Alternativa Demokratika. Inkompli ftit ma li qatt jgħid Godfrey, it-titjib tal-kwalità tal-ħajja hija essenzjali. U l-kwalità tal-ħajja
ninsaħħuha u tkun aħjar kemm il-darba nieħdu ħafna iktar ħsieb tal-ambjent li qegħdin nieħdu ħsiebu llum. Il-kwalità tal-arja hija waħda minnhom. U l-kwalità tal-arja mhijiex ħadd itjieb jekk mhux ħannaqsu l-karozzi mit-toroq. Mhux biżejjed li jidħlu l-karozzi bl-elettriku, iridu jonqsu wkoll in-numru ta' karozzi. Għaliex il-karozzi bl-elettriku wkoll jikkawżaw ċertu ammont ta' tniġġis. Għaliex sakemm niċċarġjawhom mill-power station, ovvjament hemm l-emissjonijiet tal-power stations. X'taqtib ma nitkellem fuq affarijiet oħrajn. Għax l-Unjoni Ewropea għenitna u tgħin il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea biex itejbu l-ambjent fil-pajjiżi kollha. Għaliex il-kwalità tal-ambjent f'ħafna każi tmur lil hinn mill-fruntieri. Imma lil hinn mill-fruntieri hemm ukoll il-moviment tan-nies. Uħud minn dawk li tkellmu qalbli, tkellmu dwar il-preżenza ta' barranin fostna. U dwar id-diffikultajiet li jinħolqu riżultat ta' dan. Issa hija ma niġġeneralizzawx. U nifmu li hemm żewġ tipi ta' barranin li qegħdin fostna. Hemm dawk l-ewwel net li qegħdin għawar raġunijiet ekonomiċi li jirrefera fid-dettall għalihom Ivan. Il-preżenza ta' daqstant barranin raġunijiet ekonomiċi biex jaħdmu f'intraprizi ħafna minnhom barranin li qed jaħdmu hawn Malta. Mhuwiex riżultat ta' xi falliment tal-politika Ewropea, imma huwa riżultat ta' falliment tal-politika lokali li ma pjanatx. Li ma pjanatx li tinkoraġġixxi ċerta tip ta' attività ekonomika mingħajr ma kien hemm biżejjed Maltin imħarġin għalija, issa aħna maħniex bħala Maltin ħannimilew kull post li jkun hemm, imma għall-inqas ikollok kwantità raġonevoli ta' Maltin imħarġin. U l-istudji li suppost isiru qabel ma jkun hemm dan l-ippjanar ekonomiku huwa li tara l-impatti fuq id-djar, kif ġustament qal Ivan. Għaliex l-impatti fuq id-djar l-ewwel nett hija ristretta għal dawk l-20% li m'għandhom mhumiex sit ta' darhom. Dawk huma n-nies li huma l-iktar effettwati. U laqas kollha għax hemm porzjon imdaqqas minnhom jgħixu fi proprjetà tal-gvern. Imma l-oħrajn veru, kif qed jgħid Ivan, minħabba li l-gvern miexi bil-mod biex jirregolarizza l-affarijiet, hemm qed isofri. U dan huwa nuqqas ta' ippjanar sew ta' dwar l-impatti tal-politika ekonomika tal-gvern. Imma hemm mbagħad ukoll l-issu tal-immigrazzjoni. Tal-immigrazzjoni tal-persuni li huma maħrubin minn pajjiżhom. U rrid inpoġġi ċar l-ewwel argument qabel kollox huwa li l-politika tal-ażil tal-Unjoni Ewropea hija politika ta' solidarjetà. U jagħmel żball min inkluż minnu qiegħed madwar din il-mejda li jxerret kliem ta' mibeda kontra dawn in-nies. Hemm min ixerret il-kliem b'mod sfaċċat u hemm min jagħmlu bil-pulit. Norman, inti tiftakar li weħel sentej ħabs għax xerrit il-mibeda kontra l-barranin, minna kollha jint weħiltom, fir inut li l-lum, noqogħdu nistaħbew wara subajna, għaliex il-klima f'ċertu setturi li hemm kontra l-barranin fostna b'mod partikolari dawk li għandhom ġilda skura, ma nżeraċ il-lum, ira tinżera, ira tinżera bil-klim ta' mibeda ta' diversi nies. Jina smajtek fuq il-television Norman tgħid riċentement mhux 20 sena ilu, April li għadda, li s-suwed għandhom IQ baxxa. Smajtek tgħidha, smajtek ukoll tgħid li huma tajbin għal xejn. Fil-passat smajnik tgħid ukoll li ċertu nies huma ġejjin bid-dajjes ta' min jerreq id-dajjes, qed tuha diversi drabi fuq il-Facebook pages u diversi postijiet oħrajn. Irridu ħadd minna ma jkollu d-demm imċappas ma jdeħ għaliex id-dmija li xterdu matul dan ix-xarej u ma kollu ħtija tal-paroli vojt, tal-paroli ta' mibeda li jintqal fil-passat. Grazzi, Mr. Chairman. Grazzi ħafna, ngħaddi issa għal Ivan Grech Mintoff f'isem Alleanza Bidla. Iż-żewġ partit il-kbar
mumiex matwar din il-mejda l-ummana. Mumiex matwar il-mejda għax jafu li jekk jiġu għaw biex jagħmlu dibattitu serju magħna, dibattitu demokratiku skont kif titlob il-liġi tax-xandir, kieku lilna f'dan il-programm jarawna ħafna iktar nies. Imma ma jridux lill-partiti l-oħra jidru u jinstemaw, iridu jżommu l-monopolju tal-politika bejnietum. Pajjiż immexxi biss minnhom u fejn joħduha intern daqqa wieħed u daqqa ieħor. U inti dejjem titlef. Inti qiegħed hemm biex tivvota biss lil-wieħed jew lill-ieħor. U jekk ma jogħġbokx wieħed jew ieħor, mela tivvutax hu aħli l-vot tiegħek. Ħalli l-logħba tibqa' bejniethom biss u ma jinbidel xejn. Wara kollox fl-Ewropa il-gruppi li qegħdin fihom it-tnejn li huma ħaġa waħda, jivvutaw flimkien. Fi kliem ieħor, vot mezzala get sant. Vot sant get mezzala u jekk ma tivvutax ikollok lil mezzala u lil sant. Binqas partiti inti ma jkollokx għażla u tibqa tiġi użat. Jitlu t-taxxi fuqna, jidħol l-abbord f'Malta, jitlu l-liġijiet fejn il-ġenitur jitlef id-dritt fuq it-tfal tiegħu u l-istat jiddeċiedi x'jitalmux ma jitalmux u int tindaħalx. U jekk il-ħaddim Malti u l-familja tiegħu tispiċċa barra t-triq ma jimportax. Basta dan u l-aqwa żmien u għandna cheap labor. Kulħadd jaf x'inhu għaddej. Imma kulħadd jibża jitkellem ma jmorrux ipattu ilek. Spiċċajna pajjiż maħkum mill-biża, maħkum mill-bullies. Alleanza Bidla minn dejjem miffukat biex tiġġieled kontra l-korruzzjoni. U rridu nkissru dan din is-sistema politika fejn kif jgħid Nur mill-ewwel isejħilha iż-żewġ maħbubin lesbiċi jinorku flimkien fis-sodda tagħhom biss. L-Alleanza Bidla qamet ħames snilu u ffurmat ruħha minn nazzjonalisti u laburisti bħalkom li xxebgħu minn is-sistema politika. Illum magħna se jikkontestaw il-PD, l-MPM, l-Emporium u diversi kandidati oħrajn ukoll. Dan hu ta' pjaċir kbir għalina għax qegħdin naraw li għandek ħażla ikbar minn fejn tivvota. Meta leħħewna l-programm Exodus biex jalqulna ħalqna, ftaħna stazzjon li xandar 24 siegħa kuljum. Għajjatna iktar. Kienet l-Alleanza Bidla li kixfet diversi skandli, ix-Schengen visas, il-medical visas u ksur tal-liġi oħrajn. Alleanza Bidla spiċċat tisforza l-Unjoni Ewropea, il-Parlament, biex jivvota favur investigazzjoni kriminali mill-Pulizija fuq nies imsemmijin bisimhom u qed jaħdmu fl-uffiċċju tal-Prim Ministru ta' Malta. Min illum jemmen lill-Prim Ministru meta lil dawn in-nies iżommhom jaħdmu miegħu f'Kastilja b'mod mill-aktar misterjus u jgħidilna li qegħdin jagħmlu xogħol tajjeb. Svelajna kif Muscat mar jiffirma manifest fil-Grupp Ewropew tiegħu u wieħed lealtà assoluta lil min irid idaħħal l-abbord f'Malta. Ħloqna abortion Malta not in my name, ġbarna 22 ruħ minn 80 politiku differenti. U flimkien għamilna l-ikbar rebħa li f'din il-kampanja elettorali kollha. Ġibna lil Parlament Malti saspin xi oħra ħajdaħħal emenda fl-ikbar liġi ta' Malta biex l-abbord ma jidħol qatt f'Malta. Ara jistax ikollok rebħa ikbar minn dik f'din l-elezzjoni. Kxifna li fl-iskejjel tal-istat it-tfal tagħna qegħdin jitalmu affarijiet mingħajr ma l-ġenituri jafu jew taw il-kunsens tagħhom u kontra t-twemmin tagħhom. U ħloqna mekkaniżmu biex it-tfal nipproteġuhom minn dan it-tagħlim. U iva bla mistħija ngħidu li dan it-tagħlim huwa diaboliku. F'din l-elezzjoni jekk int ma tivvutax huwa vot mitluf. F'din l-elezzjoni vot l-Alleanza Bidla mhux mitluf imma messaġġ ċar lil ħafna lil poplu irid pajjiżu lura
U din id-darba hemm magħżla bbażata fuq valuri sodi li ser jieħdu lura f'isimkom dak li ġie misruq minnkom. Vot l-Alleanza Bidla, vot għalikom. Grazzi ħafna għandu issa l-messaġġ ta' Henry Battistino f'isem il-Moviment Patrioti Maltin. Għad pjaċir li din id-diskussjoni ħadet xejra anke fuq l-ekonomija, għax kull min jiftaħħa l-qullum jgħidulek imma għax hawn ix-xogħol. Allura l-argumenti kollha ruha jwaqgħuhomlok, speċi jekk tagħmel xi ħaġa differenti, ħa teqret ix-xogħol. U minħabba li aħna m'għandniex aċċess bħall-partit il-kbar għall-medja, huwa diffiċli tispjega f'tant qasir żmien il-viżjoni tal-partit tagħna, Moviment Patrioti Maltin, tajiva. Ekonomija sostenibbli għall-Maltin. X'inhi din l-ekonomija sostenibbli? Qabel ma niġi għall-ekonomija sostenibbli, irrid ngħid il-porkerija ta' kapitaliżmu sfrenat li għaddej f'dal-pajjiż. Dawn li qed jiġu sfruttati nies mit-tielet id-dinja, nies li ġew il-Malta anke legalment qed jiġu sfruttati. Li minħabba fihom il-ħaddim Malti qed jitkisser, qed jitkissrulu l-valuri, qed jitkissrulu d-dinjità, qed imollulu drittijiet. U għalfej qed isir hekk. Għax bażikament l-ekonomiji kollha jemxu fuq supply and demand. Aħna erba' snin ilu Moviment Patrioti Maltin konna wissejna illi minħabba domanda kbira minħabba l-overpopulation sew jolew il-bini u l-kirijiet. U hekk ġara, għax is-supply and demand hija hemmhekk u wieħed tikkmanda. Mela, jekk dar gvern qed jiftaħ għalija x-xogħol, mela x-xogħol ifisser il-ħaddiem. Mela l-ħaddiem tfisser il-paga. Mela fejjem is-supply and demand għall-ispejjeż ħallini qed imxi waħedha. U fejjem il-ħaddim għandu bżonn average wage tal-Ewropa. Anna mhux qed ngħidu l-aqwa tal-Ewropa, imma kamon average wage tal-Ewropa qed niftaħlu qegħdin l-aqwa l-Ewropa. X'ġara kissirulu dak id-dritt, dritt li kien għawa x-xogħol għandu jibbenefikja minnu il-ħaddim Malti. X'għamilu? Ġablu n-nis minn Bangladesh, ġablu n-nis minn Filippini, ġablu n-nis minn Pakistan. U da meta biex tara l-arroganza u tara li ju kemm qed taqa' redikolu anke magħna li fl-EU hemm 20 miljun qiegħda. Semmaj, aħna tħanna fl-Ewropa biex ngħinu xulxin bħala aħwa Ewropej, mela jekk għandna bżonn in-nies ġib tal-Ewropa. Mela da huwa cheap labor, vilment. U għalfej jista' jsir da, għax minn suppost qed jieħu l-ħaddiem illum iktar interessat fuq il-grants li ġejjin mill-Integrated Fund, il-miljuni kbar li jieħdu l-NGOs li minn tnej għall-ajbierek ġew 70. Ok, u l-gazzetti li jieħdu l-flus tal-li jqogħdu jgħidulna fuq l-integrazzjoni sfurza ta' kemm sabiħa il-multikulturalizmu, dawn kollet jieħdu l-flus mill-EU. U aħna l-hekk irridu mmorru l-EU biex inbidluha għax li EU qed tixpruna din invażjoni ta' pajjiżna, din is-saħta li waqgħet fuqna li ħatwassal biex ħafna iva, ħafna sfortunatament, ħafna familji żgħar Maltin ħajjibdew jitilqu dal-pajjiż. Dawn aħna ġejja substitution ta' dal-poplu. Dawn ġraw l-Ingilterra dal-affarijiet. Birmingham 30 sena ilu kienet kollha Ingliżi. In-nies mbagħad bl-invażjoni li kellhom bdew jitilqu at the rate of half a million a year bdew jitilqu l-Ingliżi. Malta żar wisq biex nagħmlu dil-policy. Kif ukoll l-Awstralja jew il-Kanada, ngħidlek of course, fetch them in. We'll build an economy based on our size of the population, which is enormous. Imma mhux Malta blata qed nagħmlu kollox ħażin. U għet inkis, u għankis, ruħ pajis, da memx li ġiri medju t'un fil-ħodu issa, u tajti ma dufxamil tal l-art li f'pajizi, sena għamil issa jina, da jek mux ħaniġu. Aħna u ekkolla ġejjin minn kampijiet differenti, u għad pieċi ħafna t-kellem, nismakkom t-tkellmu. Kellim tu tajb ħafna fuq l-ekonomija, fuq l-ambjent, pero, word of advice, jina, ma t-tkellem fuq overpopulation, jina mux jidin nużami beda. Da jina mhux qed ngħid dak isma' dak għax hekk, dak jiena immaterjali minn fejn ġejjin. Aħna qed nitkellmu fuq ċifri u fuq loġika għal pajjiż dar. Jien nixtieqkom li qabel ma titkellmu fuq l-ambjent, jekk mhux ħassolvu di
tal-overpopulation, inutli li tkellmu fuq karozzi tal-elettriku u fuq ambje. Kif jista' jkun meta għandek blata u fuq del blata ġejjin kważi miljun ruħ? Saħan sitral fejn taħseb li tjagħmel il-mina, mhux biex sħabu l-kuntratturi l-ħallelin tiegħu imorru jiġibu għawdex minn 40,000 għal 140,000, da mhux kollu ovvju se tiġi f'dal-pajjiż. Mela nsew għall-politika, morru għall-loġika, il-Movement Patriotti Maltin warajkom aħna aswa ħafna minuta dal-erba' snin. U ħankoplu niġġieldu biex tal-pajjiż jiġi jerbaħ l-indipendenza u l-ħelsin u jiġi jagħti d-dinjità speċjalment lill-klassi tal-ħaddiem u l-middle classes. Grazie ħafna, jikkonkludi bil-messaġġ tiegħu Antoine Borch minn Brain Not Ego. Grazie. Qed navviċinaw it-tmiem ta' din il-kampanja bl-elezzjoni skedata għal nhar is-Sibt li ġej. U jkolli ngħid li nħossni privileġġjat illi għadni kif għamilt kampanja sħiħa, niltaqa' ma' nies. Nies ta' rida tajba, nies illi għandhom il-ġid tal-Maltin u l-Awċin f'qalbhom. Iltqajt ma' gruppi diversi, iltqajt ma' studenti l-Università u anke l-Junior College, iltqajt ma' ħafna minnkom fil-fatt. Nies interessati f'dak li kelli ngħid. Però inħossni disappuntat. Disappuntat illi il-partiti partiġani rari ddiskutew affarijiet Ewropej fid-dibattiti. U rajnihom fid-dibattiti dan l-aħħar tliet ġimgħat nismajnihom jagħtu tort wieħed lill-ieħor joqogħdu jargumentaw fuq affarijiet u kwistjonijiet nazzjonali, imma x'jaħsbu fuq l-Ewropa dawn it-tnejn. Pereżempju jien naf il-Kummissjoni li jmiss għandha tespandi r-rwol tagħha x'inhu l-opinjoni tagħhom fuq l-opportunitajiet li hemm fl-iżvilupp u r-riċerka. Hemm bżonn li nbidlu r-regoli tal-kompetizzjoni, pereżempju, imma nafx x'inhi l-pożizzjoni tagħhom għax ħlief jargumentaw fuq affarijiet nazzjonali m'għamlux. Ma smajtix din ir-risposta. Ngħid id-dritt, il-ġimgħa l-oħra li kieku s-sur Delija rid dibattitu ta' vera fuq xahar bank, seta' ċempelli li kieku rid. Seta' ċempel, insomma, li l-kwalunku wieħed mill dawn il-kandidati aktar seri li hemm f'din l-elezzjoni. U kieku intom, sinjuri, kieku intom kien ikolkom dibattitu li ma tinsewha qatt. Disappuntat. Però jkolli ngħid illi jiena ddeċidejt nikkuntesta din l-elezzjoni għax kont diġà disappuntat. Il-membri tal-Parlament Ewropew, il-membri tagħna, ma jgħidux li hemm opportunitajiet fl-Ewropa. Il-ġimgħa l-oħra ħarġu miljun euro oħra għall-iżvilupp, għall-riċerka u għall-intrapriżi żgħar. Allukom bihom dan l-affarijiet, dan il-miljun żejda? Ili kampanja sħiħa ngħid illi fuq dan l-aħħar ħames snin kien hemm nofs biljun euro għal dan l-affarijiet. U issa ħarġu miljun oħra u xorta ma nafux bihom, kieku noqogħdu fuqhom biss. Issa ħansaqsikom allura, intom li qegħdin id-dar. Intom tafu lil xi ħadd li jaħdem fl-inġinerija, fl-IT, project management, support. Għax kieku dawn in-nies, forsi intom taħdmu f'dan it-tip ta' qosma. U dawn in-nies kieku kienu jistgħu jibbenefikaw li kieku kienu jafu dan l-opportunitajiet. Mela kien hemm nofs biljun euro minn aġenzija waħda minn 35 aġenzija. U allura nsaqsik li kieku inti kellek opportunità ta' nofs biljun euro. Kollum fejn qiegħed allura? Kieku kont taf biha di. Jiena ddeċidejt illi rrid Ewropa aħjar. Irrid Malta aħjar. Malta li tieħu vantaġġ tal-opportunitajiet illi diġà qegħdin hemmhekk. Irrid nara poplu Malti aħjar miex il-qudiem. Irrid nara lilek aħjar. U għalhekk jiena qed noffri politika aħjar. Issa jekk u meta niġi elett bħala membru tal-Parlament Ewropew, jiena naħlef jiena lest nimpenja ruħi biex naħdem għall-interess tiegħek. Wara kollox inti ħa tażellili u għal daqstant huwa xieraq li jien naħdem għalik għad-drittijiet tiegħek għall-bżonnijiet tiegħek wara kollox. Issa jekk ma taqbilx miegħi, jekk taħseb illi l-MPs li għandna, l-MPs tiegħek diġà jgħinuk
biex issir persuna aħjar. Mela kompli vvota għal-jom. Kompli għażel dik il-politika għajjena li jirrappreżentaw. Jon kella, nkella tista tivvota għal xi ħadd li għandu lilek f'qalbu. Xi ħadd li jrid l-aħjar għalik. Xi ħadd li joffri politika aħjar. Xi ħadd bħali. Grazzi. Grazzi ħafna Antoine Borch minn Brain Not Ego. Grazzi lilkom il-koll. It-tema magħżula d-dibattitu tal-lum kienet l-Unjoni Ewropea 15-il sena esperjenza u l-futur. Dibattitu tmexxa skont id-direzzjonijiet tal-Awtorità tax-Xandir. Il-parteċipanti fid-dibattitu kienu Henry Battistino mill-Moviment Patriotti Maltin, Norman Lowell minn Imperium Europa, Carmel Cacopardo minn Alternativa Demokratika, Antoine Borch minn Brain Not Ego, Godfrey Farrugia mill-Partit Demokratiku u Ivan Grekmentov minn Alleanza Bidla. Għada bħala parti minn din l-iskeda se jxandru messaġġi tal-kandidati indipendenti fil-waqt li nhar l-erba li ġej se jsir dibattitu bejn il-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Dr. Joseph Muscat u l-Kap tal-Oppożizzjoni u Kap tal-Partit Nazzjonalista Dr. Adrian Delija. Lilkom, telespettaturi, grazzi tal-li segwejtu din ix-xandira, nixtieqilkom is-saħħa u slim.